Il-qtuħ fil-provvista tal-elettriku li esperjenza pajjiżna fl-aħħar jiem ħalla impatt ħażin fuq in-negozji. Waqt li kienu mistednin fil-programm Net Live, kemm Tony Zara fisem l-MHRA, Abigail Mamo fisem il-GRTU, kif ukoll David Chwire fisem il-Kamra Maltija tal-Kummerċ, esprimew id-diżappunt tagħhom għal din is-sitwazzjoni. Tony Zara fisem l-MHRA saħa li ma jistax ikun li wara l-investimenti kollha li saru, pajjiżna lum il-ġurnata jesperjenza qtuħ fil-provvista tal-elettriku u ma jistax ikun li n-negozji kollhom jirrikorru għal mezzi oħra biex in-negozju ma jkunx affettwat minħabba sitwazzjonijiet simili. Ma jistax ikun illi dawn idur fuq xi ħadd jgħid taf xi trid tagħmel extra generator għax ma nistax nissapplajak bid-dawl, issa dan mhux affarijiet tad-da. Dawn naċċettawhom f'pajjiż membru tal-European Union. Infaqna miljuni kbar f'sistemi u jiġi jgħidlek extra generator tax ma nistax nissapplajak bid-dawl. Tony Zara qal li pajjiżna għandu bżonn minnu kapaċi jissupplixxi l-elettriku il-ħin kollu. Jekk inti m'intix kapaċi tissapplajja id-dawl, mela warrab u ħalli l-ħadd ieħor. Dawn għandhom exclusive arrangements biex jissapplajjaw id-dawl huma biss lejn Malta, inneħħu ilhom u nħallu l-ħadd ieħor jidħol illi huwa kapaċi jissapplajja d-dawl il-ħin kollu. Abigail Mamo fisem il-GRTU qalet li minħabba fekk kien hemm impatt fuq in-negozju. Speċjalment on the 23rd of December fit-23 li hija ġurnata importanti ħafna għall business letteralment qegħdin fil-quċċata ta' season tal-festi, dan mar għal 4 sigħat in-nofsinhar ta' filgħodu id-dawl. Ovvjament ġrad darbtej hija problema, kellhom loss of business qawwi f'dak in-nofsinhar u ovvjament bdew dieħlin il-complaints. U għal daqstant tlabna la urġent immedjatament mal-Eni Malta. Anke David Chwire fisem il-Kamra Maltija tal-Kummerċ qal li ma jistgħux jifhmu kif minkejja l-investiment li sar għadna nesperjenzaw qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Jien nixtieq li qed nifhem ħażin palissa, għax meta għandek interconnector ta' xi 200 megawatt, meta għandek turbini għal Delimara 3, Delimara 2, Delimara 4, 3 u 4, u xi ħaġa il-marsa għad tiffunzjona. Meta għandna oversupply jekk irridu, illi inti taf li meta jkollok tmurlek waħda għandek ħaġa oħra għalhekk it-teknoloġija, l-inġiniera qegħdin hemmhekk biex propju jaraw illi meta waħda tispiċċa. Kif jista' jkun li qegħdin nisimgħu illi b'dan l-investiment kollu li jagħmel il-pajjiż u bdil garanzija li aħna għandna llum minn kumpanija li hija pubblika, li hija privata, anzi, fejn għandek investiment barrani privat. Wara dak l-investiment kollu, wara li għamilna dal-kontratti kollha, ma nkunux komdi, ma nkunux riassigurati illi daw dak li jmexxi l-ekonomija, dak li jmexxi dak kollu li aħna nagħmlu llum ma nistax tgħix mingħajr dawl b'xejn, mhux se jkun garantit. Jew saħansitra xi ħadd irid jgħidilna li jridu nagħmlu investimenti differenti għal li jista' jkun dak li huwa responsabbli, dak li huwa kwalifikat, dak li huwa inġinier biex jagħmel propju dawn l-affarijiet u jara l-distribuzzjonija tajba, se jgħidilna li mhux qiegħed fuq kondizzjoni li garantija. Intant, l-editorjal tal-Gazzetta Times of Malta tal-ġimgħa ukoll indirizza s-sitwazzjoni tal-qtuħ fil-provvista tal-elettriku. Bit-titlu Blackouts Cannot Be Tolerated, l-editorjal jappella lill-Gvern sabiex jirrivedi l-politika tiegħu għall-enerġija ta' pajjiżna. Dan għaliex sissa kollox qed jindika li l-wedjiet kollha li saru lill-poplu dwar dan is-settur ma ġewx milħuqa.